Ftit momenti wara tmiem il-provi ta' kwalifikazzjoni għall-Grand Prix ta' l-Ungerija li kemm kellna għal darb'oħra il-Mercedes tista' tgħid iddominaw il-provi ta' kwalifikazzjoni. Lewis Hamilton l-ewwel jikseb id-disejn pole position tiegħu. Valtteri Bottas jispiċċa t-tieni u għal daqstant jalqu l-ewwel filliera. Biss illum nixtieq li nibda dan il-video log qasir billi nikkummenta fuq it-tim li jala it-tieni filliera. Qed nirreferi għal Racing Point li polemiki u kontroversi fuq brake ducts u mhux brake ducts apparti. Dan it-tmiem il-ġimgħa wrew li huma t-tieni forza ta' dan il-kampjonat. Lance Stroll ħa it-tielet l-aħjar ħin u Sergio Perez ħarra b'aħjar ħin. U diġa smajt xi partitari ta' Racing Point li bilkom spiċċaw il-provi li ma batulix. Antonello kummenti. Antonello Stroll għamilha, alright. Stroll għamilha. Il-Racing Point ħattu t-tielet u r-raba', imma l-punti jintrabħu l-ħadd. Madankollu ma nixtieq neħħi l-ebda mertu lil dan it-tim illi qed juri titjib konsiderevoli u li jien nibqa' ngħid li finu approva kontlarja dan it-tim u dawn in-nies jinsabu fejn qed jinsabu on merit. Jiġifieri proset li Racing Point, proset li Stroll illi ħajbda t-tielet issa naraw għat-tellieqa ta' għada x'ser toffri. Ftit nifsu kollha l-Ferrari li b'Vettel u Leclerc ikkwalifikaw il-5 u s-6 fil-waqt illi il-McLaren għamilna l-inqas li stajna nagħmlu ċoj li nikkwalifikaw biż-żewġ karozzi mal-ewwel 10, Lando Norris il-8 u id-9 post Carlos Sainz. Jiena personalment ment li nikkwalifikaw mal-ewwel 10 nista' ngħid li nħossni sodisfat bil-wirja illi urew Liljuni Papajas. Kumment żgħir fuq dak it-tim illi dis-sena daħal biex jisfida l-kampjonat iżda li għal darb'oħra kellu jara karozza minn tiegħu tinqala l-barra fit-tieni prova ta' kwalifikazzjoni, the so-called skużawni, Mighty Red Bull. Il-Mighty Honda engine fil-karozza ta' Verstappen jidher li tradietu għaliex ma setax joħroġ għall-ħarran fil-waqt il-Max ser jibda din it-tiġrija ta' fis-seba' pożizzjoni fil-waqt li Alex Albon temm provi ta' kwalifikazzjoni fit-13 post distakkat għal darb'oħra u il-parir li nixtieq nagħti lil Albon huwa wieħed jekk ma tridx id-del ta' Sergio Perez jew ta' Sebastian Vettel min se jitlef dak is-siġġu tal-Racing Point jibda idur ma' s-siġġu tiegħek jaqbillek tiċċaqlaq il għaliex Helmut Marko u Christian Horner nafu kif huma biex jibdlu s-siġġu daqstat silma. Ħadd pjaċir ukoll nara il-tim tal-Williams illi għamilha barra minn mal-ewwel prova ta' kwalifikazzjoni. U George Russell li kwalifika fit-12 post u Nicolas Latifi fil-15 post. Russell li qed ikompli juri kemm hu sewwieq ta' kalibru, kemm hu sewwieq kapaċi u kemm hu sewwieq illi forsi l quddiem iva jistħoqlu jkun mat-tim tal-Mercedes. Ovvjament anke minħabba l-fatt illi Damon Hill rebaħ il-kampjonat mal-Williams forsi xi ftit soft spot żgħir għandi lejhom nammetti u ma nuħu pjaċir li nara t-tim tal-Williams fl-aħħar tiela il-fuq u maqluħ mill-aħħar pożizzjoni għaspejjeż tal-ħass li fl-opinjoni tiegħi grazzi anke t-taħwit tagħhom jinsabu hemm isfel iżda wkoll tal-Alfa Romeo. Kimi Raikkonen illi ikkwalifika se jibda l-aħħar għada l-Alfa Romeo li dis-sena jidher li ma għatawx il-karozza li qed naraw regolarment fih il-klassifika, ovvjament imbagħad irridu naraw se jiġri fit-tellieqa ta' għada, ovvjament jiddispjaċini li nara lil Kimi hemmhekk u bqgħu ċerti li jekk l-Alfa ma jrux it-titjib Kimi malar jaqtalhom rashom qabel l-aħħar tal-istaġun minn il-karattru tiegħu. X'qed nistenna mit-tiġrija ta' għada
It-tiġrija għada jiena nimmaġina li sakemm ma jinqalgħu xi straġijiet il-Mercedes għandhom jiġu l-ewwel u t-tieni jgħid nkunu onesti il-Mercedes klassi għalihom. U tajb infakru li Hamilton rebaħ dan il-Grand Prix għal 7 darbiet. Jiġifieri qed nara impossibbli li ma jagħmlix 8 jiena. Nemmen ukoll li Racing Point għandhom ċans tajjeb illi jiksbu podju, l-ewwel podju tagħhom għal din is-sena. Jekk ipoġġu moħħhom hemmhekk il għaliex ovvjament kif qed naraw Racing Point huwa tim illi naħseb li huwa l-best of the rest bħalissa. Fir-rigward tal-McLaren l-importanti li nġibu l-punti. Issa, kien niġux id-9 u l-10 jew niġux il-5 u 6, l-importanti li nispiċċaw it-tellieqa u l-importanti li nispiċċaw il-punti. Hemm it-teddida tax-xita l-għada li tista' wkoll tagħmel tiġrija mill-isbaħ, nfakkarkom biss it-tiġrija ir-rebħa li jagħmel Jenson Button fl-2006 fix-xita. Għaldaqstant wieħed jistennew jara ser jiġri għada t-tama tiegħi ovvjament illi il-McLaren inġibu l-punti, nipplejsjaw u ovvjament nkomplu nibnu mal-punti illi diġà ġibna sissa. Inkitbu fuq dan l-istazzjon ta' YouTube, klik għal iżjed videologs u kontenut kreattiv. Segwu l-paġna ta' Facebook għal iżjed kontenut ġurnalistiku, klik u għawħan għal parentesi żejra nixtieq ukoll ngħid grazzi b'mod pubbliku lil Ejjabet illi ipprovdu li l-logo l-ġdid li issa qegħdin taraw fuq il-pjattaformi kollha ta' Antonello Sports Blog. Il-qoddim ukoll se nħabbru xi ħaġa relatata ma' Ejjabet, jiġifieri qegħdin nistennew l-aħħar ftit dettalji biex nkun nistgħu nħabbru l-uffiċjalità. Għaldaqstant stay tuned. Live gaming flimkien mal-gamers ta' Velocity Esports Racing. Inkitbu fuq l-istazzjon tagħna ta' Twitch, klik u nerġa' nfakkarkom klik katkom m'għamiltux hekk fuq Antonello Sports Blog page fuq Facebook. Kif tlestu minn dawn it-tliet affarijiet għamlu li xjaten tridu. Il-kumplament ta' sibt filgħaxija tajjeb, il-video li jmiss jitla' it-tnejn filgħodu u dan ser ikun jitratta Roma Inter, il-partita se tkun intlabet il-ħadd bil-lejl. Narakom